Il-gvern Libjan irid il-flus li hemm fil-kont li Mutassim Gaddafi ibn l-eks dittatur Muammar Gaddafi kellu fil-Bank of Valletta. Fir-rivoluzzjoni tal-2011 Mutassim inqatel bħal missieru u rrapportat li fil-kont tiegħu fil-Bank of Valletta hemm il-miljuni ta' dollari. Il-Wall Street Journal qed jirrapporta li r-rappreżentanti tal-Gvern Libjan qed jgħidu li l-bank għandu jirritorna l-flus li Gaddafi seraq mill-istat. Il-Bank Malti qed ikun akkużat li njora regoli fundamentali maħsuba biex il-punent ma jagħmilx negozju ma' uffiċjali korrotti. Ikkuntattjat minn One News, uffiċjal għoli tal-Bank of Valletta, għamilha ċara li l-bank mhux involut fil-kawża legali. Spjega kif il-bank jaġixxi b'konformità mad-direttivi ta' Nazzjonijiet Magħquda u l-pożizzjoni tiegħu f'dan ir-rigward hija waħda regolari. Fil-fatt nistgħu nikkonfermaw li fl-ebda ħin il-bank ma qed ikun akkużat li kiser dawn is-sanzjonijiet li fost oħrajn jinkludu l-ifriżar tal-assi tal-familja Gaddafi. Jirriżulta li l-kawża li jagħmel il-Gvern Libjan mhijiex kontra l-Bank of Valletta, iżda kontra l-eredi mhux magħrufa ta' Gaddafi. Jingħad li kien hemm momenti li f'dan il-kont Gaddafi seta' kellu sa 60 miljun dollaru Amerikan. Il-Wall Street Journal jirrapporta wkoll dwar l-istil ta' ħajja lussuża li kien jgħix u kif f'temp ta' ftit ġimgħat kien jonfoq 20 jew saħansitra 20 ta' eluf ta' euro f'xirjiet ta' materjal ta' ditta. Jidher li Safia Farkash, Mutassim Gaddafi, qed tikkontesta li bina kiseb il-flus b'mod illeċitu.